Ħafna kienu dawk li reaġixxew b'mod qawwi għad-disgrazzja li ġrat fl-aħħar sigħat u l-iswiet il-ħajja ta' omm innoċenti ta' żewġ titfal. Mis-sajf tal-2019 l-hawn waqgħu 4 postijiet bi Sweet City ta' kostruzzjoni, ma' tielet post li waqa' il-Gvern baġla daħħal avviż legali. Iżda issa il-Kamra tal-Periti qed tgħid li l-kriżi li fiha waqgħet fiha l-industrija tal-bini u l-kostruzzjoni s-sena l-oħra ma ġietx riżolta bir-regolamenti li daħlu fis-seħħ f'Lulju. Illegal notice saret baġla daħlet ċertu prekawzjonijiet illi fl-opinjoni tagħna kienu tajbin, però wkoll daħlet requirements oħrajn illi forsi iktar fixklu fis-sens ta' ma ċċarawx biżżejjed ta' min hi r-responsabbiltà għal kull ħaġa li tiġri fuq is-sit tal-kostruzzjoni. Tajjeb ukoll wieħed ifakkar li dak li konna għedna kien ukoll li dik il-legal notice ma kienx biżżejjed li hemm bżonn riforma sħiħa fis-settur tal-kostruzzjoni. Illum min-nies kollha li jkunu fuq is-sit l-unika persuni li huma regolati b'xi mod huma il-perit, l-enġinier u l-bennej u n-nies l-oħrajn kollha li għandhom x'jaqsmu ma' proġett tal-kostruzzjoni huma bl-ebda mod irregolati. Ħadna l-kummenti ta' Simon De Bono, Segretarju Ġenerali tal-Homeowners Association. Dak kull mamlu taw immunitari l-onfisom. Issa perit mhux responsabbli, developer mhux responsabbli, kontrattur mhux responsabbli, bennej mhux responsabbli. Mela minnu responsabbli. U ventajna dal-alien, Site Technical Officer, li jrid ikollu kwalifiki daqs engineer, tnejna Malta. L-oħrajn kollha mhumiex legali. Da fil-method statement kiteb li there is a minimal risk of collapse. Sorry, a minimal risk of collapse. Xiex inti tittajli għaw il-Building Regulations Office ġo Malta li approvat method statement with a minimal risk, il-ħajmex ma tistax tuża ħajmek Malta. Ħajmek tuża f'nofs ta' qali fejn m'hemmx ebda bini. U żewġ ħajmex kien hemm ovvjament dak il-bini ħass. Il-Malta Developers Association fis-stqarrija qalet li din kienet traċedja oħra li seta' ġiet evitata kieku dawk kollha responsabbli żguraw li regolamenti kollha eżistenti, l-etika professjonali u l-infurzar ikunu segwiti. Fl-istess ħin l-MDA qed tinsisti mill-ġdid li jeħtieġ li jiġu introdotti riformi reali u nfurzar aktar tanġibbli. Fis-stqarrija separata, il-Moviment Graffiti kritika bl-aħrax l-istat attwali tas-settur tal-kostruzzjoni fejn insista li sistema sħiħa ta' prattiċi bla doċċ in-nuqqas ta' infurzar u politika maħduma sabiex jifavorixxi l-lobby tal-iżviluppaturi waslu għal traċedja oħra din id-darba bid-delf ta' ħajja. Il-Moviment Graffiti ħabbar setta proposti għal bidla radikali tal-liġijiet u regolamenti fis-settur tal-kostruzzjoni li se jiġi preżentat lill awtoritajiet fil-ġimgħat li ġejjin.